jekk inti għandek bżonn l-għajnuna, il-gvern qiegħed hemm għalik biex jipproteġik u mhux qiegħed hemm biex jipproteġi il-kriminali illi ħatfu il-politiċi tagħna. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jitkellem fil-Parlament dwar l-aħħar żviluppi li ħerġu mill-qorti. Adrian Delija qal li l-Gvern kien skomdu jitkellem dwar dan, b'mod partikolari dwar l-eks kummissarju u l-eks konsulent tal-Gvern Lawrence Kutajjar, meta x-xhieda fil-qorti saħansitra qed tiġi rapportata fil-midja internazzjonali. U minflok, Robert Abela rrid jiddiskuti dokumenti dwar l-iżvilupp sostenibbli li ilhom tal-anqas sentejn fuq l-iskaffa. Daqshekk dan il-Gvern jieħu bis-serjetà l-iżvilupp sostenibbli, daqshekk dan il-Gvern jippjana bil-qudiem. Staqsa lill-Prim Ministru għaliex m'għamilx grilling lil Lawrence Kutajjar qabel ħattru konsulent tal-Gvern u jekk għamel dan kif possibbli ma ntebaħ b'xejn fuq xierex fil-qorti. U staqsihx lil Lawrence Kutajjar għalfejn ma kienx qed jinvestiga dwar dak kollu li kien qed joħroġ fil-pubbliku. Għalfejn ma kienx qed jinvestiga ir-rapporti tal-FIU. Għalfejn ma kienx qed jinvestiga l-Keach Kembri, għalfejn ma kienx qed jinvestiga in-Nexia BT, għalfejn ma kienx qed jinvestiga il-kuntratti tal-Electrogas, għalfejn ma kienx qed jinvestiga il-kuntratt tal-Vitals, għalfejn ma kienx qed jinvestiga dak l-aġir kollu illi minn Kastilja kien qiegħed jinħema biex sfatu mbagħad vittma il-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Dan kollu se jkollu prezz u possibilment pajjiżna se jħallas għalihom bil-kwistjoni tal-Manival u anke l-indaġni li qed tagħmel Kummissjoni Venezja fuq pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif kellha tkun ordni minn maġistrat biex il-Prim Ministru jaġixxi u li kieku d-deċiżjoni ttieħdet qabel min jeddu ma kienx jiġi preġudikat il-proċess ġudizzjarju. Għaw xi ħadd jemmen illi dik id-deċiżjoni ħada Robert Abela meta kienet il-maġistrat fil-qorti illi ordnat l-investigazzjoni biex tiftaħar laħad deċiżjoni missek ħatta f'jannar li għadda biex tiftaħar li inti għamil ġudizzju tajjeb missek għal daw l-aħħar 32 xahar meta verament kienu kol fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Mista tkellem qabel. Il-kap tal-Oppożizzjoni tenna li Robert Abela huwa staċ ta' dawk li kienu joperaw f'Kastilja fi żmien Joseph Muscat u Keach Kembri. Meta jiġu qudiemu bosta dilemmi, il-Prim Ministru qed jagħżel lil baranin li jisirquna minflok lill-familji Maltin u qed jagħżel li jiddefendi lil kriminali minflok dawk fil-bżonn. Jien ma naħsebx illi meta Lawrence Kutajjar kellu l-għażliet qudiemu bir-rapporti jgħidulu x'għandu jinvestiga u għażel illi ma jinvestigax dawk id-deċiżjonijiet ħadhom hu. Naħseb dawk id-deċiżjonijiet il-poplu kapaċi jiżen u jiddeċiedi illi ħadhom ħaddieħor u dak il-ħaddieħor kienet jopera minn Kastilja u dak il-ħaddieħor għadu jopera minn Kastilja sal-lum din id-darba minflok direttament tramite Robert Abela illi huwa ostaġġ f'idejhom. Kien għalhekk li l-Gvern il-ħadd għażel li jitfen l-aħbarijiet żvelati mill-gazzetti billi ksihom bir-reklami tiegħu ħalli jostor il-verità, temm jgħid Adrian Delija.